L-istudenti tal-ewwel sena fil-baċċellerat fl-arti kulinarja fiħdan l-Istitut tal-Istudji Turistiċi l-ITS qed juru l-kreazzjonijiet tagħhom f'esibizzjoni li tittella kull sena. Permezz ta' ħidma f'tim immexxija mill-lettur u pastry chef Jimmy Aquilina, l-istudenti ħadmu fuq diżinji fuq kejkijiet tat-tieġ bħala parti mill-istudji tagħhom. U s-sabiħ tagħha fis-sensi sodisfazzjon at the end of the module jaraw ix-xogħol li jkunu għamlu huma literalment from scratch. Dan ix-xogħol huwa parti minn modjul għall-istudenti tal-ewwel sena ta' degree. Huwa bbażat fuq 7 lezzjonijiet, 4 fuq ċikkulata u 3 fuq kejkijiet. Waqt dan il-modjul, l-istudenti jkollhom l-opportunità jitalmu tekniċi li jistgħu jużaw għal bosta platti, kemm tal-ħelu u anke platti prinċipali. Ma' TVM News, l-istudenti qalu li jrid ikun hemm mhux biss kreattività, imma anke dedikazzjoni u ħafna paċenzja. Jiena l-passjoni tiegħi li nkompli fuq il-ħelu, insir pastry chef għax għandek ħafna kreattività involvuta, ħafna pazjenza. Mbagħad wara għaddejna nagħmlu il-treasure chest li għamilni jagħmel ċokkolata li dura molding chocolate. Mbagħad għamilna l-ankra li dik ukoll li magħmula mill-compound chocolate. There is definitely an element of technique and precision. It takes much more patience to prepare something like this compared to the savory part of the kitchen. The savory is complicated in its own way, like slicing, certain doneness preparations, and also the flavors, obviously. Konti qed nistudja marketing u economics u kelli part-time waiter. U kien qed jagħġibna ħafna x-xogħol bħala waiter u qed deċidejt li naqleb għal din l-industrija. Il-pubbliku huwa mistieden iżur din l-esibizzjoni matul il-ġimgħa fir-ristorant tal-ITS f'Ħalluqa sal-14 ta' Ġunju.